Il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika l-Gvern mistenni jħabbar it-Tnejn se jkun l-aktar wieħed b'saħħtu illi jinċentiva u jsaħħaħ lin-negozji. F'intervista fuq One lejlet it-tnedija ta' dan il-pjan, il-Prim Ministru Robert Abela fakkar li dan l-Akbar Stimolu Ekonomiku kien possibbli għaliex il-pajjiż ma marx għal-lockdown totali. Għada se nniedu pakkett ta' ieħor ta' inċentivi finanzjarji, l-aktar wieħed b'saħħtu biex il-businesses tagħna jkomplu jinċentivaw u jsaħħu ruhom. Kieku għalaqnihom dawk in-negozji huma mejtin. U ma kienx ikun hemm għada diskussjoni dwar inċentivi finanzjarji għax negozju mejjed ma tqajmux mill-mewt. Hawnhekk fisser kif fl-aħħar ġimgħat il-Gvern iffoka fuq is-sostenibilità ekonomika tal-pajjiż. Il-Prim Ministru appella biex il-poplu jirritorna għan-normalità u biex jiddaħħal sens ta' fiduċja u ottimiżmu għaliex kulħadd se jirċievi xi ħaġa biex titqajjem l-ekonomija. L-ekonomija u s-saħħa huma fuq l-istess binarju. U għalhekk irreżistejt dik l-għajta, dik is-sejħa, dik il-pressjoni tal-lockdown totali għaliex dejjem hemmint li l-mument ta' għada se jasal. U għada se nkunu qegħdin nagħtu dak l-istimolu meħtieġ. U huwa meħtieġ li llum nagħtu dak il-kuraġġ mill-ġdid lill-ekonomija tagħna, lin-negozji tagħna, lin-nies fuq kollox, li ninġektjaw dak il-feel good factor. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar id-deċiżjoni li l-Malta tkeċċi 69 bdot minħabba li l-Unjon tal-Bdoti insistiet fuq 73 miljun euro għall-iskema tal-irtirar, jew 700,000 euro għal kull bdot. Qal li episodji ta' pika industrijali mill-Alpa ilhom għaddejjin u saħansitra ġieli waslu għal dewmien fit-titjiriet. B'dispjaċir innota wkoll li l-Alpa kienet l-unika union tal-Malta li ma riditx tadatta għar-realtà tal-pandemija COVID-19. Il-Gvern issa ħad deċiżjoni tiegħu u mhux se jkun hemm backtracking minnha. Issa huwa min-naħa tal-Alpa li tittamel iċ-ċaqliqiet tagħha biex jekk trid li nerġgħu npoġġu madwar il-mejda, toħroġ bi proposti li jagħmlu sens, bi proposti li fl-aħħar mill-aħħar target irid ikun airline kompetittiva, airline li tista' tħabbata ma' airlines oħrajn li fl-aħħar mill-aħħar iżda li tissalvagwardja l-futur tal-Air Malta u l-futur tal-impjieg tal-ħaddiema kollha li għandha l-Air Malta. Fil-ġimgħa li mmarkat 3 snin ta' Gvern Laburista ġdid, il-Prim Ministru Robert Abela qal li jinsab sodisfatt għaliex twettqu jew qed jitwettqu 76% tal-miżuri fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista. Dak il-manifest huwa l-kuntratt tagħna bħala Gvern mal-poplu. U biex jitwettaq dak il-kuntratt irid jitwettaq fi sħiħ, mhux parzjalment, mhux biċċa minnu. U lek dejjem nitkellem illi aħna għandna mandat sal-2022 u qabel jiġi implementat dak il-manifest elettorali kollu ma mmorrux għall-elezzjoni. It-target tiegħi huwa li dak il-manifest elettorali jitwettaq kollu. Il-Prim Ministru temm jinnota kif dan huwa gvern iffukat b'viżjoni u direzzjoni ċara. Gvern li se jkompli jipprova dan kollu fix-xhur li ġejjin fejn se jibqa' jisma' lin-nies u jmexxi b'responsabbiltà. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.